mal-missierek kienet it-teħ trabil kien jaqsam daru taħt il-luzzu. Fejtat nitrabil l-axħar darba? Għak terġa tagħmel l-ilma. Għacċemel il-massu. Garantidek. Ma għax għalik. Ma nafux eżatt, imma Aiden mhux qed jikber biżejjed u xi ħaġa trid issir. Taf kemm għandna spejjeż. Għall-axħar jizzuħa jħallina don. Toqgħod seħleħin magħhom biħda. Għandi l-fiċ mimlija. Sammu għal-għada, raħ kemmu sabi. Xaħat minna jrid ikollu xogħol sura. Jien u ħsiebna. Orrej. Għana naf li għandek xogħol li tħobb. Ma rridux ikun Kun bħali. Għalina naħdem meħu, tkun taf x'insarraf. Li għandi bżonn u għanies biex iġorru xogħol. We give it to the boss. He sells it. Fisherman gets a cut too. I saw your boss pay the inspector. He's a big fish too. Bid-dajsa ma taħdemx, ma tispiċċa titħawad. Rajta tiġri ħafna nies dil-biċċa tax-xogħol. Jien m'għandix naħdem il-baħar. Ħadd is-somma tal-Ewropa u tajthom id-dajsa. Xiex tidu jikber bħalek? Sa id-dajsa tibdilla kull parti. Tibqa l-istess dajsa. U jekk le x'issir?